Kien is-sewqan irresponsabbli ta' xufier li qasam il-karreġġjata tiegħu biex jaqbeż vettura oħra li wassal biex vettura l-Ħadd waranofsinhar tinqaleb f'Burmarrat. Fl-inċident 5 persuni tal-istess familja weġġaw 2 minnhom b'mod gravi meta l-vettura tat-tip Nissan Juke li kienu fiha nqalbet wara li qabdet xint mal-ġenb ta' triq. Fil-midja soċjali ntqal kif ix-xufier innota li min-naħa l-oħra ta' triq kienet ġejja vettura bis-sewwieq tagħha b'mod irresponsabbli qasam il-karreġġjata biex jaqbeż vettura oħra qrib ir-roundabout magħrufa bħala tal-Erba' Mwieżeb. Kien hawn li x-xufier tan-Nissan dawwar lejn il-ġenb biex jevita l-impatt head-on iżda laqat ħajt ta' sejjeħ fil-ġenb ta' triq u nqaleb filwaqt li x-xufier l-ieħor baqa' sejjer qisu ma ġara xejn. Flimkien ma' x-xufier raġel ta' 52 sena, fil-karozza kien hemm ukoll anzjan ta' 70 sena, kif ukoll mara ta' 48 sena residenti Santa Luċija, mara ta' 59 sena residenti l-Marsa u tfajla ta' 19 sena residenti Santa Luċija. Minn barra l-Pulizija u t-tim mediku b'ambulanza fil-post issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li jgħenu biex xi wħud mill-feruti setgħu jinħarġu mill-karozza. Il-feruti tieħdu l-isptar Mater Dei għal-aktar kura bl-anzjan u l-mara ta' 59 sena kienu ċertifikati li qed isofru minn feriti gravi. Aktar investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.